Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Et nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġon u Xejla Bonella. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli aħna wkoll bħal Eliżabetta nkunu nistgħu nilqgħu lil-mulej f'darna. Nitolbu għalhekk maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Sawwaq fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int Betlem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael, u għandu il-bidu tiegħu mill-qedem, sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li hi fl-uġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulijiet Iżrael u hu joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jammru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun isliem. Il-kelma tal-mulej. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. O raj ta' Iżrael għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini iddi. Qawwi l-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u għara u żur lil din id-dilja, ħuħsib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħadkun idek fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li jint saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna il-ħajja u aħna insejħu ismek. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu meta daħal fid-dinja qal, sagrifiċċju u offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet lilek ma oġbukx. Jien imbatett, hawn jien, ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. O Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi.
L-ewwel qal sagrifiċċji u offerti, vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet la ridthom u lanqas oġbuk għalkemm daw titlobhom il-liġi. Imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex iqiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmul darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Numu għall-Evanġelju. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'udnejja it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħin hija dik li jemnet li seħħ kull ma bagħat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. L-avvent kif ġaħedna huwa żmien liturġiku iddedikat lill-Verġni Marija għaliex ħadd daqs Marija ma stenna il-miġja ta' Ġesu u ħadd daqs Marija ma jista' lili u lilek jurina kif jien għandi nħejji ruħi biex nilqgħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. U għalhekk ir-raba' ħadd tal-Avvent il-Vanġelu jippreżentalna dejjem fil-qofol tagħha tiegħu il-figura tal-Verġni Marija. Jiena naħseb il-kol kemm aħna għamilna xi tiżjien nittama li f'ħafna familji ħajjejtu anke il-presepju. L-tfal tagħna li żgħar ħafna drabi anke l-ġenituri jew min jiġi minnhom spiss nistaqsuhom x'se jġieblek Father Christmas.
Jena għandi l-mistoqsija nixtieq nagħmilha lilna l-kbar. Se jġibilna Father Christmas? Jiena u jien x'għandi bżonn. Ma l-Father Christmas tagħna mhuwiex dak li liebes il-libsa ħamra u għandu l-leħja bajda. Imma huwa Alla missierna. X'se jagħtina? Ħajatina l-aktar ħaġa li għandna bżonn, il-ibnu. Għax huwa ibnu, huwa Kristu biss li jimla il-qalb tiegħi bil-ferħ veru. Hija il-preżenza ta' Ġesu f'ħajti li timlini bil-ferħ. U mhux biss timlini bil-ferħ, imma tatini il-qawwa biex dak il-ferħ veru fija jien naqsmu ma' dawk li hemm madwari. Min hawn ġejja wkoll anke li l-miliet kulħadd jażel li jgħixu mal-familja tiegħu, mal-aktar persuni jeżies fil-qrib. Għaliex huwa l-mulej Ġesu li jaqgħad il-familja. Il-familja mingħajr Kristu f'nofsa hija familja vojta, familja li titkisser, familja li malli tħabbat wiċċa mat-taqlib tal-ħajja mal-buffuri u mhux buffuri imma mal-irwiefen. Min minna ma jħabbatx wiċċu mal-problemi? Imma ħafna drabi mbagħad taqta' qalbek. Imma min għandu lill-Alla fil-ħajja tiegħu hemmhekk isib il-forza. U propju llum hekk f'dan ir-rabaħat jiena nħoss li t-talba ċentrali li jiena u int nistgħu ngħidu lill-Alla propju ftit jiem qabel it-twelid ta' ibnu, qabel aħna nirċievu dan ir-rigal, mhuwa xejn ngħajr il-kliem tas-salmista. Is-Salm 80 jew 79 għax skont liema edizzjoni hi, mhuwa xejn ngħid talba lill-Alla għad-don ta' ibnu. U nixtieq naqrek ftit frażi, nerġa' naqrahom u nagħmluhom tagħna. Kull wieħed u waħda minnkom hekk jitolbuha lill-Alla dalgħodu. L-ewwel qabel kollox, araw kemm hu veru dan. Fis-Salm x'ednilu, mulej itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek. Issa meta int qed titlob fuqek id-dija ta' Alla, id-dija ta' wiċċ Alla, ma jfissirx bħalma għamlu aħna fid-dwal għandek bozza u qed ngħidlu iffoka fuqi, l-spotlight fuqi, itfa' fuqi id-dawl tiegħek. Le, imma il-kelmiet mulej itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek ifisser mulej għamel li jint tiddi fuqna, tiġi fina, tiġi għanna. Alla mhuwiex sempliċement dawl, Alla hu persuna li jeħtieġ li nintebaħ li din il-persuna tħobbni u li jiena għalhekk nitħeġġeġ biex ninħobba. Araw ftit imbagħad kif is-Salm ikompli juri il-vera affarijiet li jiena u int għandna bżonn f'ħajjitna. Mela l-ewwel waħda u l-ikbar waħda, mulej ejja fuqna, ejja magħna u nkunu salvi. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. It-tieni ħaġa x'jgħidlu? Oraj int li tmexxina, ir-raj jmexxi l-merħla. Oraj, għati widen.
għal din it-talba tiegħi. Erġa' ejja Alla tal-eżerċiti u żur lil din id-dielja. Is-salmista ixebbaħ il-ħajja ta' bniedem bħal dielja li ġiet imħawla minn Alla biex tagħmel il-frott. U d-dielja xi frott tagħmel? L-għeneb li minnu nagħmlu l-imbejt, u l-għeneb mhuwa xejn għajr l-imbejt simbolu tal-ferħ. Araw jekk nirriflettu ftit dan il-kelmiet tas-salmista kemm hi xi ħaġa sabiħa meta hu qed jgħidlu ejja mulej Alla, żur lili li inti tajtni l-ħajja ħawwilt f'din id-dilija. U ħsieb din ir-rimja li inti kabbarta għalejk. Araw aħna kemm aħna eżies. Is-salmista ixebbaħ lil Alla mal-bidwi li b'tant għoża jieħu ħsieb id-dilja tiegħu. Jorbota, itija l-vitamini, isaqqija, jożbora dik ir-rimja biex dik ir-rimja tagħmel il-frott. Jiena u int maħluqin biex nagħmlu il-frott. U frott li jġib il-ferħ veru u l-paċi. Għalhekk madwarna nisimgħu biss bi gwerer u ġilied. Aħna maħniex maħluqin għall-gwerra u għall-ġilied. Aħna maħluqin għall-paċi. Il-gwerra hija frott id-dnub tal-bniedem. Għalhekk il-gwerra hija dejjem inġusta. Il-ġlied, it-tajjir huwa dejjem inġusta għall-bniedem. U għalhekk min iwettqu qiegħed jiżbalja għax warrab lil Alla. U ikompli, ħatkun idek, araw ftit, ħatkun idek fuq il-bniedem tal-amintek, fuq il-bniedem li jint saħħaħt għalik. Din hija t-talba tas-salmista. U dan kollu iseħħ fil-qofol tiegħu fil-Verġni Marija. Meta din il-kreatura ħlejqa ta' Alla tilqa lil Alla fi ħdana u timtela bil-ferħ. Imma dak il-ferħ ma żommux għalija, tmur twasslu lill-oħrajn. U hekk ukoll jeħtieġ li jsir minni u minnek f'dan il-miljiet. Il-ferħ il-paċi ejjew naqsmuha mal-oħrajn, ejjew niftħu qalbna għal-oħrajn. Jiena nħeġġiġkom jekk hawn min tafu b'xi persuna li fil-ġurnata tal-miljiet qiegħda weħida. Stednuha, ejdula tiġi magħkom, tiġi id-dar, tikol magħkom, daqs li kieku waħda mill-familja tagħkom. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Kieku dawn il-persuni u li mhumiex ftit li tilfu l-xi ħadd matul din is-sena u jgħidulek jien is-sena l-miliet waħdi minna ħanagħmel xejn. Stidnu għal din il-persuna, ejdula tiġi tieħu platt sħon magħkom, ħajkollha ma' min titkellem. Eżies aħna maħluqin biex inħobbu, biex nirrespettaw u insewħ il-ġlied warbuhom dawk l-imberkejn misħutin flus għax qegħdin nitelfuna u jisirquna il-paċi. Min għalina li ħansir sinjur għax għandi l-flus, imma minnix nittebaħ li l-flus qed jisirquli il-paċi ta' qalbi. U l-aħħar punt, araw ftit min jiftaħ daru għal Alla bħalma għamlet Elisabetta. Malli smajt il-leħen tiegħek, it-tarbija li qabżet
qabżet bil-ferħ fil-ġuf. Tarbija li għada fil-ġuf ta' omma hija l-ewwel kreatura li tintebaħ balla fil-ġuf. Altru li t-tarbija fil-ġuf hija bniedem. Mhux kif qed jgħidulna ċertu orrief li dik hija parti mill-ġisem tal-om, allura l-om tista' toqtolha teqrida. Irriflettu ftit min l-ewwel li ntebaħ bi Ġesu li sar bniedem bħalna. Ma kienux ir-rajja, imma kien Ġwanni l-Battista fil-ġuf ta' ommu. L-ewwel laqa ta' dawn iż-żewġ persuni, Alla li jsir bniedem u l-bniedem li jilqa' lill-Alla. Ġesu fil-ġuf ta' Marija u Ġwanni fil-ġuf ta' ommu Eliżabetta. Imma mbagħad Eliżabetta tgħid din l-għajta kbira. U minn fejn ġieni dan li jom Sidi tiġi għandi? Fil-presepju ħafna għaw min ipoġġi dak li jsejħulu l-għaġeb tal-presepju. Imma dan l-għaġeb tal-presepju ma jfissirx li huwa xi għaġeb li joqgħod jgħajjat, malfiex inpoġġuh u nsejħulu l-għaġeb tal-presepju. Għaliex dan huwa ħattar dak li qiegħed jiskanta bil-meravilja li Alla għamel miegħu, bil-meravilja ta' Alla li jiċċekken u jsir bniedem. Jien nissuġġerilkom poġġu lill-Eliżabetta flok l-għaġeb tal-presepju. Għaliex hija Eliżabetta l-ewwel waħda li tistaġeb bil-preżenza ta' Alla li ġie jżurna. Min jien? Nerġa' naqrawlkom il-kliem preċiż. Min jien? Min fejn ġieni dan li jom mill-mulej tiegħi tiġi għandi? Ejjew nitolbuh dan id-don li aħna nkunu kapaċi nistaġbu bil-preżenza tiegħu fostna. Li aħna nkunu kapaċi nintebħu bih anke jekk huwa għadu moħbi f'ġuf ta' ommu, imma nintebħu li Alla huwa dak li jrid jagħtini l-paċi. Huwa dak li jieħu ħsiebi. Huwa dak li jrid li jilġid. Huwa dak li qed jibatni biex inwassal il-ferħ veru. Nisqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibnu ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej ġej. Iju aħna wkoll dalgħodu intennu din it-talba tagħna, din l-istedina tagħna. Nitolbuh biex jiġi fostna, fina
u fil-familji tagħna. Ngħidu għalhekk flimkien, ejja mulej Ġesu, ejja mulej Ġesu. Nitolbuk għall-Knisja biex bħal Marija tkompli tkun li twassal il-preżenza tiegħek fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu għal dawk il-familji li jixtiequ xi tarbija jew qed jistennew xi tarbija biex f'dik it-tarbija ma jarawx sempliċement ħajja umana, imma jarfu jaqraw li dik hija don, rigal, ġbija ta' Alla ħaj li jiċċekken biex jorina imħabtu. Nitolbu għalina il-koll biex aħna wkoll narfu nilqawk u narfuk bimħabba u b'rispett u b'umiltà f'ħutna l-aktar dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu. Tolbuk mulej għal morda tagħna, l-anzjani, dawk kollha li jħossuhom weħidhom. Għamel li jsibu persuni li jżuruhom biex hekk ukoll jarfu li inti tinsab qribhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier twajjeb, inti jurejt il-qawwa ta' imħabtek meta għażilt lill-Verġni Marija biex fija hija tilqa' il-ġisem veru tal-Verb tal-ħajja. Għatina li aħna wkoll nilqawh u nnisluh fl-Ispirtu bismieħ tal-kelma tiegħek, bl-ubbidjenza tal-fidi u bl-imħabba li nuru lejn xulxejn. Bi Kristus Jedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġni tnissel ibnek Ġesu Kristus Jedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew li rroddulek ħajr missier qaddis, Alla li tista' kollox, aħna nfaħruk, imberkuk u niglorifikawk għal misteru li seħħ fil-Verġni mill-għadu il-qadim nibtet il-qerda, mill-ġuf safi ta' bint Sion tnissel dak li jitmana bil-ħobs tal-anġli u feċċa ta' nisel tal-bnedmin kollha is-salvazzjoni u s-sliem. Il-grazzja li ħaditilna Eva ingħatatilna lura mill-ġdid f'Marija. Fija il-bnedmin kollha il-maternità mifdija mid-dnub u l-mewt tinfetaħ għad-don tal-ħajja l-ġdida.
fejn kotrot il-ħtija, kotrot fuq li kotrot il-ħnina tiegħek f'Ġesu Kristu, il-feddej tagħna. Bih il-qtajja tal-anġli, ferħana għal dejjem qudiemek jqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom nitolbuk il-qadan it-tifħir tagħna waqt li nistennewh jiġi aħna intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tasmewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi tad-demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbu. Dal-ħobs, ix-xorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi drubiet ta' dinja ħunnali. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet ta' dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna tqarbilna bil-ħobs tas-sema li huwa ir-ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru ta' twelid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Hekk nagħtikom fil-qosor il-programm għal dawn il-ġranet eżies tal-miliet. Inħeġġiġkom tistgħu tieħdu anke il-bullettin minn ħdejn il-bieb u għandkom il-programm dettaljat. Mena, lejliet il-miliet il-quddies ikun hekk filgħodu bħas-soltu, ġifieri nhar it-tlieta fis-7:30 u fit-8:30. Imbagħad fis-6:30 ikun hawn il-quddiesa tal-fġili, ġifieri il-quddiesa tal-lejliet il-miliet. Imbagħad il-quddiesa dik li aħna ngħidula li propju li fija niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, il-quddiesa ta' bil-lejl tkun fil-11:30, mhux f'nofs il-lejl, fil-11:30. Imbagħad nhar il-miliet l-erba' il-quddies ikun b'dawn il-ħinijiet. Fis-7 ta' filgħodu, mhux fis-6:15, nhar il-miliet l-ewwel quddiesa tkun fis-7 ta' filgħodu. Imbagħad fit-8:30, fil-10 u fil-11:15. Imbagħad is-santwarju jagħlaq u biex nagħtu ċans anke il-ħaddiema u l-volontiera tas-santwarju jagħmlu l-ikla u jgħaddu ftit tal-ħin mal-familjari tagħhom, is-santwarju jiftaħ fil-4 ta' wara nofsinhar. Jifieri bejn in-nofsija u l-4 is-santwarju ikun magħluq. Jiftaħ fl-4 biex ikun hawn il-quddiesa ta' filgħaxija fil-5 ta' filgħaxija. Nfakkarkom ukoll biex tkomplu ġibu diġà bdejna inqasmu l-affarijiet tal-ikel li qegħdin tpoġġu intom ħdejn is-siġra tal-miliet. Hekk, min irid jista' joffri anke xi jikla il-persuna fil-bżonn li s-santwarju qed joffri mit ikla lil dawn il-persuni. Din l-ikla li se joffri s-santwarju se titqassam fid-djar direttament u se ssir nhar it-30 ta' Diċembru. Hawnhekk minbagħad is-sibt li ġej, 28 ta' Diċembru, ikun hawn il-kunċert tal-miliet mill-Iskola Kantorum Jubilate. U għalhekk il-quddiesa tas-sibt fil-għaxija nhar is-sibt li ġej, ħudu nota, mhix se tkun fis-6:30 iżda nofsija qabel, tibda fis-6. Dan minħabba li jkun hawn il-kunċert tal-miliet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.